Il-qorti tal-appell konfermat deċizjoni tal-qorti li ma jkunx il-axxat bastiment li allegatament intuza f'kontrabandu tal-fuel. Il-bastiment dimitra għallegatament ġarru kol aktar minn 34.000 litri ta' zejt li 8.000 minnom kienu kontrabandu. Il-qorti notat li l-bastiment kien les biex jitrasferi x-fuel u mux il-ħut u l-merkanzija ma kellix taqsam ma' s-sajt. Dan il-bastiment ġi konfiskat bil-merkanzija ta' fuq l-ura fl-2013 minnħabba suspetta kontrabandu tal-fuel. Mijaw ġew konfiskati erba bastimenti oħra li u kol kienu għet iġorru fju il-mux iddikjarat. dikjarat Sijt il-bastimentu xie sajt Paul Piscopo u Martu kienu talbu li l-orti biex il-bastimentu l-merkanzija jikunu rilasċati. Din kiena ġit miċħuda mid direttur ġenerali ta' dwana li argumenta li l-fjul kien instab maħzun f tal-plastik fil-bastiment taħċir kostanti suspettuzi. Fil-2017 l-orti ċivili kienet ċaħdet din il-talba u talbet l-pulizija biex t l-sidin. Il-orti tal-appell notatu koll skont mill qabbat mil stess għalli ma kienċem ebda ħiel ta' attivita marbuta ma' s-sajt. Skont il-qorti tal-appell konfiskar tal-bastiment sar kif meħtieċ, un-notatu koll proċeduri kriminali kontra l-kaptan. Futboler ma' da' lokali nżamma arrestat għar li uffiċjal tal-immigrazjoni n-notaw li l-permess tal-rezidenza tijaw ġif falsifikat ma' ta’ Malta minn Safran. il niġerjan li għandu 22 sena ġi arrestat fl-Aeroport 2 u fil orti ċaħat l-akkużi miġjuba kontriħ. Il-qorti għalet li ma' konvinta mir tal-akkużat lejn Malta Wara il defiza fissret kif ma minx li se jisir l-uġit jek jindbat il-ħabs din l-età u jkun taħt supervizjoni tal-klab tal-futbol li u parti minna. Anthony borx ta' 38 sena ba jenżam arrestat wara li tressa l-orti miex li bser aggravat u li kawza ħsara fit dar tal-ġar Il-kas seħħilħat li għadda flisla u fuq il-post il-pulizija sabu television u apparat elektroniku jħor nijes. L-akkużat kien identifikat minn filmati li ġew elevati minn kamra s-sigurta u għacħat l-akkużi kollha miġjuba kontriħ il-prosekuzzjoni oġġezzjonata tal mill-arrest minħabba li l-qorti għadha trid tisma' xhieda tal-allegat vittma u ommu u anke l-fatt li l-akkużat jgħix bib ma' bib mal-allegat vittma.